Il-Gvern nieda l-ewwel strateġija nazzjonali għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità għall-10 snin li ġejjin. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħad li din il-wegħda elettorali ser tassigura li l-entitajiet kollha fis-settur jaħdmu flimkien sabiex jiġu offruti servizzi ċentralizzati u effiċjenti. Dwar din l-istrateġija tkellimna ma' Dr. Alistair De Gaetano li jmexxi l-Uffiċċju għall-Affarijiet dwar Diżabilità u li ser jieħu f'idu l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. Spjega li din l-istrateġija hija mibnija fuq 12 il-qasam b'kull wieħed jindirizza aspett importanti mill-ħajja li jgħix persuna b'diżabilità bħal aċċessibilità fiżika, l-akkomodazzjoni soċjali, is-sesswalità, l-edukazzjoni, ix-xogħol u l-isport. Tkellimna kemm ma' nies Malta kif ukoll ma' nies barra u baqgħodna għamilna 12 l-area partikolari illi jaffettwaw l-ħajjiet ta' kuljum persuni b'diżabilità u għamilna punti fihom li rridu jitwettqu fl-10 snin illi jmiss permezz ta' mekkaniżmu ta' koordinazzjoni speċifika. Mistoqsi kif nies b'diżabilità ser jibbenefikaw b'mod konkret minn din l-istrateġija, Dr. De Gaetano stqal li ser ikollhom qafas iktar koordinat sabiex jassiguraw id-drittijiet tagħhom. Se jkun hemm qafas iktar koordinat sabiex huma il-drittijiet tagħhom mhux biss irdu jmorru ħabtu u ħabtu l-hemm għalihom, imma jekk immorru għand dipartiment governattiv, jekk huma jkunu qegħdin jippuxxjaw xi ħaġa partikolari, jsew hemm referenza għal dan id-dokument. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità, Anthony Agius De Celis, spjega kif dan il-Gvern jinsab impenjat li jeleb l-ostakli kollha li jxekklu persuni b'diżabilità milli jgħixu ħajja normali. Aħna rridu li persuni b'diżabilità ma jkollhom l-ebda xkiel biex jgħixu ħajja kif jgħix kull wieħed waħda minnha. Irridu nkissru l-barrikati kollha li jxekklu lil persuni b'diżabilità milli jgħixu l-ħolma ta' ħajjithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.